Żona pavimentata ma' xatt il-baħar fl-Isla inbidlet f'pop-up park li joffri spazju pjaċevoli għar-residenti u l-viżitaturi waqt li jirrispetta l-kultura u l-wirt storiku ta' din il-komunità. Familji u tfal jistgħu jużawh biex jilagħbu logħob tradizzjonali u l-attivitajiet oħra fil-beraħ. Il-park qarreb ukoll in-natura lejn fejn jgħixu n-nies birqajja ta' flora lokalizzati li jistgħu wkoll jattiraw frifet u fawna oħra. Din l-inizjattiva saret permezz ta' ħidma flimkien mill-Ministeru għall-Ambjent u Ambjent Malta ma' Recreate Project mal-Kunsill Lokali tal-Isla u ma' residenti ta' din iż-żona. Recreate huwa proġett tal-komunità mmexxi minn EcoStack Innovations, kollaborazzjoni mad-dawra madwarna, il-Kunsill Lokali tal-Isla u l-Università ta' Malta. F'dan il-proġett kien hemm kollaborazzjoni wkoll ma' Ambjent Malta sabiex jintuża njam tal-pellet biex jinbnew sali kif ukoll amara ta' barra illi tinkludi mwejjed u bankijiet. Dr. Mario Balzan, il-fundatur ta' EcoStack Innovations, spjega kif permezz ta' dan il-proġett l-imsieħba ewlenin qed jaħdmu mal-komunità biex b'mod proattiv jiġi rivedut l-ispazju urbanu jerġa' jingħaqad man-natura. Ġibna flimkien il-komunità sabiex noħolqu pop-up park u ntejbu l-ispazji miftuħin ġewwa l-Isla. Qegħdin nagħmlu dan biex nagħtu benefiċċju lill-soċjetà min-natura u wkoll nagħtu opportunitajiet ġodda lill-komunitajiet biex jirrekreaw ruhom. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli spjegat kif din l-inizjattiva turi kif diversi stakeholders jistgħu jaħdmu flimkien għall-ambjent aħjar. Il-Ministru innotat li dan il-mudell ta' involviment pubbliku jifforma parti integrali tal-investiment fit-tul mill-Gvern ta' 700 miljun euro fi spazji ħodor sostenibbli għas-7 snin li ġejjin. Spazju ferja daqshekk urbana fejn l-ispazju miftuħ huwa limitat ħafna, rajna li noħolqu pop-up park għal żmien temporanju. U nixtiequ li din l-idea li naf li ntoġbot minn ħafna narawha kemm jista' jkun tiġi replikata b'mod partikolari f'dawk il-lokalitajiet fejn l-ispazju miftuħ huwa limitat u ristret ħafna.